Il-membru tal-Parlament Ewropew Therese Commodini Cachia sabita diffiċli tikkundanna d-dikjarazzjoni tal-avukat u opinjonist tal-Partit Nazzjonalista Andrew Borg Cardona li fuq newsfeed qal li l-laburisti għandhom DNA differenti. Mitluba tikkummenta minn One News Commodini Cachia provat taħrab il-mistoqsija. Nibda biex ngħidlek illi jiena newsfeed il-bieraħ ma segwejtux il għaliex ovvjament kont qiegħda fuq l-ajruplan u allura ma segwejtux. Inti qed tallega illi Dr. Andrew Borg Cardona fuq television. Okay. Jiena ma smajtux, okay? Kellna traskrizzjoni fidejna ta' dak li qal Borg Cardona. Spjegajnila li dan preċiżament għalhekk. Dispeċini, dawk huma nies differenti minni, dawk vera għandhom DNA differenti. Wara erġajna staqsejna. Inti ddiskrivejtu bħala sieħbi. Jiena lil Dr. Andrew Borg Cardona nafu bħala avukat fil-qorti. Issa, tista' tgħidli. Nafu, nista' nkompli nirrispondik. ċandkom differenti fid-DNA. Nafu biss bħala avukat fil-qorti. U taqbel miegħu. U nafu bħala avukat fil-qorti. Ila li xamilt diversi snin nipprattika fil-qorti. Għal-mistoqsija wara oħra l-kellim tal-edukazzjoni tal-Partit Nazzjonalista baqgħet taħrab. Jidher li l-boċċa ma riditx turtaħ. Sakemm ma taqbilx miegħu. Id-domanda tiegħek kienet jekk għandniex DNA għandna. Jiena nista' ngħidlek illi l-aħħar li ċċekkjajt demmi huwa ta' persuna umana.